Jekk se nibqgħu naqbu b'aktar nies qed naqblu li se jkollna problema serja. Gvern Laburista fl-aħħar snin bbaża ekonomija fuq il-kwantità u mhux il-kwalità mingħajr ma ħaseb fi pjan ta' investiment infrastrutturali. Susna dan ix-Shadow Minister Adrian Delija waqt dibattitu fuq ix-xandir tal-Istat mal-Ministru Clyde Caruana wara illi saħansitra l-Fond Monetarju Internazzjonali enfasizza li dan il-Gvern ġa problema serja biż-żieda qawwija fil-popolazzjoni. L-istess persuna li xpruna din iż-żieda, ċoe il-Ministru Caruana, tenna dak li issa l-Partit Nazzjonalista ilu jisħaq snin jiġifieri illi l-Gvern għandu bżonn ibiddel ir-rotta ekonomika tiegħu. Dal-pajjiż il-mod ta' kif noħolqu l-ġid tagħna ma jistax jibqa' kif inhu. Imma bil-mod il-pajjiż irid jibda idawwar id-direzzjoni tiegħu il-mod ta' kif nikkrew dal-ġid, illa għaliex inkella bil-mod kif qed nagħmluh illum, l-isfidi se jkomplu jikbru. U dak li qed tgħid l-IMF huwa dak illi kont qed ngħid jiena sentejn ilu u dak li kont qed ngħid int misnin ilu. Hekk konċedija. Tieni kont se ngħid. U dak li kien qed jgħid il-kollega wkoll. Adrian Delija insista illi qed jinħoloq ċirku vizzjuż bl-isplużjoni fil-popolazzjoni. Jekk aħna żidna l-popolazzjoni b'importazzjoni ta' kważi 150,000. Dik il-parti tal-popolazzjoni tagħna qed tikkrea d-demand tagħha, qed tikkrea f'ċiklu vizzjuż li hemm bżonn nies biex jisservizjaw lilhom infushom il daw il-barranin illi qed jiġu f'pajjiżna. Sa fejn? X'inhu l-limit? X'inhi l-kapjenza? Dan it-tkabbir mingħajr viżjoni mhuwiex sostenibbli u l-pis issa qed jinħassu fuq il-Maltin u l-Awċin madankollu. Għall-Ministru Caruana din is-sitwazzjoni kienet minn dejjem. Id-densità tal-popolazzjoni tagħna dejjem kienet hemm, żdiedet f'dawn l-aħħar snin. Adrian Delija staqsa x'viżjoni għandu l-Partit Laburista u kif jaħsibu jħalli l-Malta lil uliedna u l-ġenerazzjonijiet futuri. Aħna rridu it-tfal tagħna jgħixu ġa pajjiż li m'hawnx iktar spazju, li m'hawnx iktar nifs li l-konġezzjoni saret tant kbira illi l-isptarijiet tagħna ma jlaħqux biex ilaħqu rridu nagħmlu oħrajn u l-isptarijiet l-oħra fejn nagħmluhom. U ċ-ċimiteri l-oħra fejn nagħmluhom. U l-iskej l-oħra fejn nagħmluhom. U s-supermarkets kemm nifilħu supermarkets iktar? Kemm nifilħu? Kemm nifilħu lokandi oħra? U minn fejn ħan jieħdu? Ħan jieħdu mill-lowdizets, ħan nippakkjaw iktar fuq quddiem. U di naqalaw kemm naqalaw bħala pajjiż. Il-kwalità tal-ħajja, tal-arja, tat-trasport, tal-ħin liberu. Ix-Shadow Minister ikkwota lil Ministru Caruana stess fejn fil-waqt illi qed jisħaq li l-ekonomija tal-pajjiż hija suċċess madankollu taret insarfuh bil-prezz ta' ġensna u li fi ftit ta' snin oħrajn il-Malti se jkun f'minoranza fartu stess. Imma jekk dan huwa l-prezz tas-suċċess kif qed jarah il-Gvern, jien dak is-suċċess. Ma tantx li jattirani ta' illi s-suċċess tfisser illi waqt li qed tiżdied il-popolazzjoni Maltija, il-proporzjon ta' Malti f'pajjiżna qed jonqos u l-ġens Malti qed jittiekel mit-300,000 ħaddim milli għandna 100, 120, 150 sa ftit snin oħra ħajkun hemm iktar unemployment barranin minn Maltin. Francesco Catania, Net News.